Fuq it-suntir tas-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu f'Għawdex kienu inawgurati u mbierka l-għoxrin mużajk li jirrapreżentaw il-misteri kollha Tar-Rużarju mqaddes maħduma miċ-ċentru għaletti ta' Ruma. Fl-ewwel parti taċ-ċelebrazzjoni Dun Roberto Gawci fis-semi ċentru għaletti għamel espożizzjoni teoloġika l-aktar profonda dwar it-tifsira ta' din l-opra artistika li l-ħsieb tagħha jmur lil hinn mill-ġmiel estetiku. Dan għax simbolu tad-divin li jirrevala ruħu lill-bniedem fl-istorja tas-salvazzjoni li fih Marija għandha rwol singolari. U fisser kif dawn il-ħitan tal-mużajk quddiem is-Santwarju Marjan aktar milli opri artistiċi huma xbijat liturġiċi. Il-bqija taċ-ċelebrazzjoni rat id-berik tal-erba' ħitan kull wieħed b'5 misteri fuqu. Wara li saret talba ta' barka fuq kull wieħed mill-ħitan tal-mużajk, iċ-ċelebranti resqu qudiemhom fejn raxxewhom bl-ilma mbierek u wara inċensawhom. Dritt wara id-djaknu xandar silta mill-Vanġelu marbuta ma' misteru, segwit minn riflessjoni qasira minn kull wieħed miċ-ċelebranti. Lejn tmiem iċ-ċelebrazzjoni l-isqfijiet qasmu l-kuruna tar-Rużarju lil pellegrini kollha preżenti u ħeġġewhom ikomplu jgħidu t-talba tar-Rużarju fil-familji tagħhom. Dan kien ukoll il-ħsieb tal-messaġġ li l-Papa Franġisku bagħat għal din l-okkażjoni lil dawk kollha preżenti fil-pjazza ta' quddiem is-Santwarju fejn ħeġġeġ lil familji Maltin u Għawċin biex jitolbu r-Rużarju ħalli hekk iħallu lil Ġesu u Ommu Marija jimxu magħhom fil-ħajja ta' kuljum bil-ferħ u n-nikett tagħha.